31 ta' Lulju 2016, il-Gazzetta The Times tiżvela li Neville Gaffa, uffiċjal fil-Ministeru tas-Saħħa, irċieva b'mod abbużiv ftit inqas minn 38,000 euro minn viżas li Libjani applikaw għalihom biex jiġu Malta għal raġunijiet mediċi. Bil-flus li daħħal f'butu b'mod abbużiv, The Times tajt li Neville Gaffa xtara karozza lussuża. Tajt li l-Ministru Konrad Mizzi kien jaf għax 3 xhur qabel irċieva ittra mingħand il-whistleblower. Fl-ittra, il-whistleblower jikxef l-iskandlu u l-mod kif Neville Gaffa daħħal f'butu eluf ta' euro b'mod abbużiv. The Times tirrapporta li Gaffa kien jieħu 2,500 euro kull xahar u somma addizzjonali ta' 100 euro minn fuq kull viża li kienet tinħareġ. Skema li jidher li dan iħaddem għal madwar sena u 3 xhur. Skandlu ġdid li wara l-iskandlu tal-viżas lill-Alġerini u l-permessi ta' residenza b'korruzzjoni lill-Libjani għal darb'oħra jinvolvi dokumenti sensittivi, dokumenti li permezz tagħhom barranin jiksbu aċċess għal Malta. Skandlu li għal darb'oħra jinvolvi ħabib tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Imma minnu Neville Gaffa? Neville Gaffa huwa ħabib tal-Prim Ministru Joseph Muscat, tant li wara l-elezzjoni ġenerali tal-2013 iddaħħal jaħdem minn Muscat innifsu f'Kastilja. Hawnhekk f'Kastilja, Neville Gaffa kompla jsaħħaħ il-ħbiberija tiegħu ma' Chief of Staff tal-Prim Ministru, Keith Schembri, tant li iddeskrivih bħala a great boss. Imma Neville Gaffa mdaħħal aktar fil-qalba tal-Partit Laburista u tmexxija tant li hu membru tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Dan ifisser li hu għandu wkoll ir-rwol fl-iżvilupp tal-politika tal-partit, inkluż dwar il-ħruġ tal-viżas. Involut ukoll b'mod qawwi fil-Partit Laburista saħansitra fuq livell lokali f'San Pawl il-Baħar. Huwa persuna li wara l-elezzjoni ġenerali bitpattija għal-ħidma li jagħmel fil-Partit Laburista, din il-persuna spiċċat ġewwa Kastilja b'ġob fil-qalba allura tal-poter. U sussegwentement, meta Konrad Mizzi inħatar Ministru tas-Saħħa, din il-persuna viċin Konrad Mizzi, viċin Keith Schembri, viċin il-Prim Ministru, sabet ruħha taħdem ġewwa il-Ministeru tas-Saħħa. Neville Gaffa ħabib ta' Konrad Mizzi u ta' Keith Schembri, żewġ persuni li nqabdu li fetħu kumpaniji sigriti fil-Panama biex fihom jitfgħu s-senserija. Neville Gaffa ħabib ukoll tal-Prim Ministru Joseph Muscat, allegat li hu involut f'dak li jista' jkun wieħed mill-akbar skandli f'pajjiżna. Malli jiġi żvelat li skandlu minnu fih anqal tħassib, immedjata tkun ir-reazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li jinnota li għal darb'oħra dan l-iskandlu joħroġ minn Kastilja. Simon Busuttil jitlob lill Prim Ministru Joseph Muscat jieħu azzjoni. Iħuta minn ras inten. Kull skandlu, Gaffa Arena, l-Australia Hall, Panama, kollha tirġi minn Kastilja. Allora l-Oppożizzjoni u fisem l-Oppożizzjoni jiena nistenna issa illi il-Prim Ministru mhux jagħti reazzjoni għal din l-aħħar allegazzjonijiet li ħarġu, imma jieħu azzjoni. Simon Busuttil jgħid li meta wieħed ikun qed jagħti l-viżas b'tixħim ikun ifisser li l-interess tal-Gvern ma jkunx is-sigurtà tal-poplu Malti Wawċi, iżda l-interess ikun il-korruzzjoni. Din hija sintomatika ta' dana il-Gvern. Donnu dan il-Gvern tela biex grupp żgħar ta' nies jużaw il-kuntatti, jużaw il-poter biex iwettqu każijiet ta' korruzzjoni, biex jixxaħbu, biex jieħdu l-eluf biex jistanaw. Għandna gvern li huwa l-iktar gvern korrott fl-istorja ta' pajjiżna fejn il-korruzzjoni saret in-norma, saret a way of governance. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Joseph Muscat jaħtar kummissarju tal-Pulizija ġdid, Lawrence Cutajar. Ta' qablu Michael Kassar irriżenja wara illi rċieva rapport mingħand l-Aġenzija ta' kontra l-frodi dwar l-iskandlu tal-Panama u Konrad Mizzi. Wara li Muscat ipoġġi lil Lawrence Cutajar fit-tmexxija tal-korp,
tibda tingħata l-impressjoni li qed issir investigazzjoni dwar Neville Gafà, tant li ssir tfittxija fl-uffiċċju li kien juża. Imma fil-waqt li tingħata din l-impressjoni kontra Neville Gafà ma jittieħdu l-ebda passi. X'għamel il-gvern fil-konfront ta' dawn il-persuni illi inħarġitilhom viża medika, x'passi ittieħdu internament fil-konfront ta' dina il-persuna li fil-konfront tagħha qegħdin isiru allegazzjonijiet serji. Kemna u għatanna skit perfett min-naħa tal-gvern. Fil-jiem ta' wara, il-medja tkompli tikxef ir-rabta bejn Kastilja u l-klikka ta' Joseph Muscat. 7 ta' Awwissu 2016, il-mument tiżvela li Neville Gafà, il-ħabib tal-Prim Ministru, għadu qed jokkupa l-irwol ta' uffiċjal pubbliku f'position of trust, minkejja li suppost qed ikun investigat mill-pulizija. Il-manuvrar biex Neville Gafà ma jintmesx ikompli. Isir magħruf illi Neville Gafà malli sar jaf illi qed issir investigazzjoni dwaru ma baqax jopera mill-uffiċċju li s-soltu kien jopera minnu fil-Ministeru tas-Saħħa u minflok ġie trasferit lejn Għawdex fejn der jopera minn hemmhekk. 21 ta' Awwissu 2016. The Malta Independent tistampa rapport fil-faċċata ewlenija. Rapport li fih jingħad li Neville Gafà kien qed idaħħal 150,000 euro fix-xahar fi skema abbużiva li permezz tagħha daħħal b'kollox bejn 2 miljuni u 4 miljun euro. The Malta Independent tajt ukoll li fl-iskandlu xi kultant lanqas biss kienu jkunu Libjani li jingħataw il-viżas mediċi, jew inkella kienu jkunu kriminali li jingħataw il-viża medika minflok dawk li verament kellhom bżonn jiġu Malta għat-trattament mediku. Il-każ jista' jinqasam fit-tnejn. Fuq naħa għandna ċ-ċifra kwotata minn The Malta Independent ta' bejn 2 miljuni u 4 miljun euro li allegatament Neville Gafà seta' daħħal fil-but b'mod abbużiv. Min-naħa l-oħra għandna wkoll ċifra ta' 38,000 euro li allegatament Neville Gafà rċieva b'mod abbużiv għal applikazzjonijiet ta' viżas mediċi li ma materjalizzaw qatt. Ma jistax ikun illi persuna titlob illi tiġi kurata ma tingħatax il-kura imma sempliċement jittieħdu l-flus u tibqa' b'xejn. Sa dan it-tant minn Kastilja skiet perfett. Silenzju assolut mill-Prim Ministru Joseph Muscat iżda fl-istess waqt isir magħruf illi Muscat kien ilu jaf bl-iskandlu għal sena sħiħa. Dan il-każ ta' suspetti fuq loti ta' viżas mediċi għajjimtu diġà sena ilu fil-Kumitat ta' Sikurtà. Fil-Kumitat ta' Sikurtà Nazzjonali li jien bħala membru tal-Oppożizzjoni membru tiegħu għajjimt dan il-każ sena ilu u l-Prim Ministru quddiem kulħadd assigurani li ma kien hemm xejn. U issa nsiru nafu li mhux talli ma kien hemm xejn, talli kien hemm ħafna illegalitajiet. Illegalitajiet illi jidhru li huma bil-barka ta' fuq net. 23 ta' Awwissu 2016. Żvilupp ġdid hekk kif il-medja tiżvela li l-Pulizija lestiet l-investigazzjoni tagħha dwar Neville Gafà. Il-Pulizija ma ssibx evidenza biżżejjed kontra Neville Gafà u għal daqstant ma jittieħdu l-ebda passi kontra l-ħabib tal-Prim Ministru. Minnu fih, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista titlob li fl-interess tas-sigurtà nazzjonali terġa' tinfetaħ l-investigazzjoni. Investigazzjoni tal-Pulizija kienet waħda intenzjonalment maġla, kienet waħda intenzjonalment indirizzata biex flok toħroġ il-verità, tingħata il-verità u din l-istorja tinqatel. Waqt li kienet għaddejja dik li tista' titqies bħala l-iqsar investigazzjoni li qatt saret mill-Pulizija, Neville Gafà baqa' xorta waħda jieħu ħsieb dak kollu li għandu x'jaqsam mal-viżas mediċi. Fil-fatt, infermiera abbord l-ambulanzi saħansitra ġew infurmati li dejjem għandhom jikkuntattjaw lil Neville Gafà f'każ ta' assistenza lil pazjenti Libjani. M'intix ħadd issospendi lil Neville Gafà minn kwalunkwe xogħol li għandu fil-Ministeru. Jekk il-Pulizija jew l-Avukat Ġenerali ressa quddiem l-qorti su Neville Gafà f'dak il-każ iva jiġi sospiż. Għandek allegazzjonijiet vera serji li mqar sospensjoni, mhux qed ngħidlek tkeċċieta, mqar sospendi sakemm isiru l-investigazzjonijiet kollha.
Neġen nirrepeti li l-pulizija sa dan il-punt għadu ma sabu b'evidenza kontra Sur Neville Gaffa. L-affarijiet jibdew jiżviluppaw b'mod aktar maġġel. Il-medja indipendenti tiżvela issa ċets li jikkonfermaw komunikazzjoni bejn Neville Gaffa u l-whistleblower. L-ammont mhuwiex żgħir 37,800 euro u huma flus ta' nies li ġewwa trattament mediku. Tin il-flus lura jew inkella sibli soluzzjoni. Jekk jogħġbok, kull marrit u l-flus tan-nies lura. Niltaqgħu għada. Imma x'inhuma dawn il-flus li qed jitkellem dwarhom il-whistleblower? Binu Khaled Ben-Nassan. Khaled Ben-Nassan huwa il-whistleblower li kixef l-iskandlu tal-viżas mediċi fil-Libja u kien jieħu ħsieb l-arranġamenti loġistiċi għal persuni Libjani li ridu jiġu Malta għal trattament mediku. Dan seta' jsir peress li Malta kienet laħqet ftehim mal-Libja biex jinħarġu viżas mediċi għal dawk li jkollhom bżonn jingħataw il-kura medika f'Malta. Min-naħa tiegħu Khaled Ben-Nassan kien jieħu ħsieb l-arranġamenti fisem il-pazjenti Libjani f'Malta u kien jitkellem ma' Neville Gaffa, il-persuna li fih dan il-Ministeru tas-Saħħa kienet tieħu ħsieb il-loġistika tal-pazjenti Libjani li jiġu Malta għal kura. Jirriżulta li madwar 40 pazjent applikaw għal viża ħalli jkunu jistgħu jiġu Malta sabiex jingħataw il-kura medika. Dawn l-40 pazjent ħallsu ammont kbir ta' flus madwar 38,000 euro. Id-dokumenti uffiċjali tagħhom flimkien ma' dawn il-flus għaddew għand Neville Gaffa. Il-viżas ma nħarġu qatt, iżda l-flus ma ġew ritornati qatt. Għadni qed nistenna t-telefonata u l-appuntament. Neville, u dwar dawk in-nies u l-flus. Għandhom bżonn il-flus tagħhom stess. Ismani Neville, ma kontx naħseb li se ġibru hekk. Jien minix baby u allura ħammur il-qorti. Nitkellem ma' Mr. Xriħa u tkun taf minnu Khaled. Anke fuq l-istazzjonijiet tat-televiżjoni semmur. Neville Gaffa jgħid li qatt ma rċieva flus b'mod abbużiv. Il-whistleblower jgħid li hemm Libjani li qed jistennew flushom lura. Mela allura il-flus fejn qegħdin? Aħna li qed nifhmu li uffiċjalment u formalment dawk il-flus qatt ma daħlu fl-istruttura tad-dipartiment. Jekk hemm indikazzjonijiet kif qed tgħid inti li l-flus qatt ma daħlu fl-istrutturi tad-dipartiment. L-indikazzjonijiet huma hekk. Però għandna sitwazzjoni fejn il-pulizija qalu l-investigaw li temmew l-investigazzjonijiet u waqfu hemmhekk. Allura x'ħajġri issa? Il-flus allura bħalissa huma inesistenti huma qegħdin imkien allura? Naħseb li kemm jiena u kemm is-Sur Nassan qed insaqsu l-istess mistoqsija, ġifieri bħalissa qegħdin kważi stalemate. Fl-istorja jitfaċċa Ivan Grek-Mintov kellim għall-Alleanza Bidla. Ivan Grek-Mintov għandu kuntatti diretti kemm ma' uffiċjali fil-Libja iżda anke mal-whistleblower stess. Ivan Grek-Mintov jgħid li hemm aktar evidenza minn kif kien maħsub u jibdew huma mistoqsijiet dwar il-kredibilità tal-investigazzjoni li suppost il-pulizija għamlet dwar Neville Gaffa. Il-pulizija ma kellix l-evidenza kollha biex tiġi għall-istess konklużjonijiet li qed naslu aħna. Hemm ruxmat evidenza oħra, including recordings. Tajjeb li jekk irid Neville Gaffa joħorġu fil-pubbliku, mhux problema. Il-fatti huma konkreti, hemm shoot, hemm writings, hemm videos, hemm voice, hemm mitħaġ oħra. Jiena ma rridx ngħid li l-pulizija għandha kull ma għandhom f'idejhom l-awtoritajiet Libjani. Ma taħseb li se jkun hemm iktar dokumentazzjoni Fost l-evidenza, persuni Libjani stess, inkluż Ministri tal-Gvern Libjan li jridu jiġu Malta biex jiġdu dwar dan l-iskandlu. Imma jsir manuvrar biex dawn in-nies ma jersqux lejn Malta. In-nies irrabjati li jiena smajt fuq it-telefon li jridu jiġu Malta u jiċċallenġaw dan il-persuna fuq dan il-programm. Imma mhux qed tinħroġ mhux qed tinħareġ il-visas biex dawn in-nies jiġu għaw Malta. M'għandkomx idea kemm hemm minnu.
Isir magħruf li l-pulizija mhux talli mhux se jieħdu passi kontra Neville Gaffa, il-ħabib tal-Prim Ministru, iżda talli jibdew jikkonsidraw li jieħdu passi kontra l-whistleblower. Jintalab il-parri tal-Avukat Ġenerali dwar jekk għandhomx jittieħdu passi kontra il-whistleblower. L-ordni minn Kastilja hija li flok nipproteġu l-whistleblower, l-ordni minn Kastilja hija illi naraw jekk jistgħux jittieħdu passi kriminali kontra il-whistleblower. U hija kważi faxxista it-tattika. Lanqas il-Ministru tal-Ġustizzja ma joffri garanzija li l-whistleblower se jkun protett. Jiena gburi li għamilna liġi li biha mhux il-Ministru jiddeċiedi jew jagħti opinjoni, hemm proċess oġġettiv. Opinjoni tiegħek qed insaqsik b'mod suġġettiv, mhux b'mod oġġettiv. Le, oġġettiv li jiena qed attent fis-sens ġieli. Qed toqgħod attent, imma lek qed insaqsik biex tuġibni b'mod aktar dirett. Il-politiku m'għandux jagħti ġudizzju li b'xi mod jawġu l-idejn tal-awtoritajiet. Paċenza, jien naħseb ikun ħażin għal kwalunkwe ministru, mhux jien jew any political figure li qed jagħti pronunzjamenti fuq investigazzjonijiet. Fil-waqt li Neville Gaffa protett, il-whistleblower friskju. Hemm problema gravi. Din hija rabta ċara issa bejn Kastilja u l-kriminalità. Din hija s-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu f'pajjiżna. Nappella lil min qiegħed jismana biex japprezza il-gravità ta' dak li qed ngħid. Fuq il-probabilità diġà ixxaqleb illi mhux tal-Sur Nasan m'għandux jiġi investigat, m'għandu jiġi investigat ħadd ieħor. Għax kieku jiena Prim Ministru l-ewwel ħaġa li nagħmel jekk hemm allegazzjoni kontra wieħed mill-istaff tiegħi u hemm provi li ġabu li qudiemi biex nara b'għajnejja, jiena l-ewwel ħaġa li nagħmel nsaqsih biex jirriżenja minn hemm u jibda proċess serju. Il-paniku jibda jsir dejjem aktar evidenti. Neville Gaffa jibda jagħmel kuntatti ma' barra minn Malta. Mill-Libja stess qed jgħidulna li Gaffa qed jikkontattja nies tagħhom stess hemmhekk qed jikkontattjahom qed iċempilhom u qed jgħidilhom inti biss tista' tgħinni fiha dil-biċċa xogħol għejni biex issalva li ħajti. U r-risposta ta' diversi minn dawn in-nies s'issa hija għalfejn għandna ngħinu ħallil kbir daqshekk. Il-medja tiżvela li l-Prim Ministru kien diġà iltaqa' mal-whistleblower. Imma bħal kull skandlu ieħor fl-aħħar 3 snin ta' gvern laburista, it-taħwit ma jonqos. Għaliex wara li l-medja indipendenti żvelat li Muscat kien ilu jaf bl-iskandlu tal-viżas mediċi ġimgħat sħaħ qabel dan ingħadda lill-pulizija, ir-reazzjoni ta' Muscat kienet din. L-ewwel qal li ma kienx jaf bl-iskandlu, u mbagħad eżatt wara qal li għadda l-informazzjoni kollha lill-pulizija. Il-Partit Nazzjonalista jispiċċa jgħid li Muscat spiċċa jitfixkel fil-gideb tiegħu stess. Meta l-ewwel darba li sir taf bl-iskandlu tal-viżas mediċi? Il-mument u l-ħin li kont informat fuq kwalunkwe abbuż għaddejtu mal-ewwel il-pulizija. Meta saqsejtek mhux biex tikkwota? Sek ma tridx tisma' l-verità jiddispjaċini. Mhix perjodu ma' Prim Ministru. Lek xi tip ta' kuntatt mal-whistleblower Prim Ministru? Inti qed tgħid li għaddejt l-affarijiet għand il-Pulizija. Il-Prim Ministru qal li huwa għadda l-affarijiet għand il-Pulizija minn għaddihom inti jew il-Prim Ministru. Maħna naħdmu bħala tim u allura iva meta ressaqthom kun ressaqthom fisem il-Gvern bil-konoxxenza tal-Prim Ministru. Il-konoxxenza qal li resaqhom hu. Ressaqthom fisem il-Gvern bil-konoxxenza tal-Prim Ministru. Il-Prim Ministru qal li resaqhom hu mhux bil-konoxxenza tiegħek jew. Smajt tal-mistoqsija tiegħek u ġibtek. Il-membri tal-gvern jibdew jinħakmu minn paniku, jibdew jagħmlu kull tip ta' dikjarazzjoni. Deputati tal-gvern min battak fuq il-whistleblower, min battak fuq il-medja indipendenti. Il-gvern wieġeb kemm il-darba l-akkużi li kienu qed isiru diversi ġurnali indipendenti, ovvjament appoġġjati mill-medja tal-Partit Nazzjonalista. Da mhux whistleblower. Da mhux whistleblower għaliex x'inhi differenza. L-ewwel nett għaddejna liġi ta' whistleblower u nittolbok tara naqra li dal qed tajt int mu whistleblower xejn. Il-link bejn Kastilja u l-kriminalità tkompli toħroġ fil-beraħ. Ivan Grekmintov jgħid li sa fuq net kienu jafu li għaddejjin flus maħmuġin. U dak kien waħdu Gaffaja u kien iktar nies involuti. Ma naħsibx jiena li setla jaħdem waħdu totalment ħaġa bħal din. Fil-fatt jekk inti tara meta toħroġ ix-xhieda li aħna rajna bajnejna ma kienx waħdu le.
Fjem nis fil-gvern involuti? Safraw biċċa, meta joħorġu jekk hemm bżonn joħorġu l-affarijiet, joħorġu. Ħanuża l-frażi li użaw stess, mit-T-boy sal-Ministru kienu jafu li kienu qed jgħaddu flus għal dawn il-visas. Jifi għandek rabta hawnhekk bejn il-kriminalità u l-poter ma jistax ikollok ħaġa għar minn hekk. Greg Mintoff saħansitra jkun offru ġob biex ħalqu jiqpa' magħluq. Membri tal-Office of the Prime Minister lili ikkuntattjawni b'mod indirett, mhux direttament, imma offrew li ġob biex nalaqali. Jiena rrifjutajt. L-ewwel ta' Settembru 2016, l-iskandlu tal-viżas mediċi jieħu dimensjoni ġdida. Il-medja tiżvela li l-whistleblower irċieva teddid serju fuq uliedu kemm il-darba jgħid xi ħaġa jew juri xi evidenza. Mal-medja indipendenti l-whistleblower jgħid illi minn ċempillu kelmu bil-Malti u qallu illi jekk se jibqa' jikxef l-affarijiet u jikxef l-evidenza u jparla aktar jista' jinsa lill-uliedu. Il-whistleblower jagħmel rapport mal-pulizija iżda jibqgħu ma jittieħdu l-ebda passi. Il-whistleblower jibqa' jiġi intimidat. Ivan Greg Mintoff jallega li l-whistleblower ġie intimidat minn 3 pulizija. Jintqal li fost l-akkużi li bdew semmu dawn it-3 pulizija hemm dik li l-whistleblower qed jipprova jwaqqa' l-gvern u ntalab biex jgħaddi l-filmati u evidenza oħra. Quddiem dan kollu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil jiddikjara li se jżomm lill-Prim Ministru, lill-Kummissarju u lill-Avukat Ġenerali responsabbli jekk il-whistleblower jiġrilu xi ħaġa. Nitlob bl-aktar mod ċar lill-Prim Ministru, lill-Kummissarju tal-Pulizija u lill-Avukat Ġenerali sabiex minnu fih iħabbru illi qegħdin jagħtu protezzjoni lil dan ix-xut. Minnu fih. U rrid inżid jiena nżomm b'responsabbiltà personali. Inżommhom personalment responsabbli kemm lill-Prim Ministru, kemm lill-Kummissarju tal-Pulizija kif ukoll lill-Avukat Ġenerali jekk dan il-persuna jew jitkeċċa minn Malta jew inkella imissuh jew weġġaw lilu jew il-familja tiegħu b'xi mod. Imma l-whistleblower mill-ġdid jisfa fil-mira ta' teddid. Din id-darba xi ħadd jibgħatlu messaġġ fuq il-mobile u jgħidlu hekk. Khaled, diġà wissejtek u dan hu l-aħħar ċans. Jekk tat informazzjoni tippreżenta files jew recordings int ma terġax tara lil uliedek. Mhux talli mela il-whistleblower eddewh darbtej u tom l-evidenza kollha bil-mobile numbers, eċetera, eċetera. Mhux talli mhux qed ituh protezzjoni u l-AG mhux qed jiċċaqlaq fuqha, imma talli anka qed isiru sforzijiet biex it-traċċi jiġu moħbija. Minkejja l-evidenza li ħarġet matul l-aħħar ġimgħat ma kien hemm l-ebda ċaqliq min-naħa tal-gvern biex jittieħdu passi dwar dan l-iskandlu jew sabiex il-whistleblower jingħata xi forma ta' protezzjoni. Madankollu l-whistleblower poġġa lilu nnifsu għad-dispożizzjoni tal-awtoritajiet f'dan l-investigazzjonijiet dwar dan l-iskandlu sakemm l-investigazzjonijiet isiru minn kummissjoni magħmula minn rappreżentanti kemm tal-Gvern Malti kif ukoll tal-Gvern Libjan. Dan l-iskandlu juri li hemm rabta ċara bejn il-kriminalità u Kastilja. Bittama tkun illi gvern ġdid nazzjonalista jinvestiga bis-serjetà dan l-iskandlu fil-waqt li naddaf il-politika f'pajjiżna darba l-dejjem. L-ewwel priorità ta' gvern immexxi minni ikun illi jaqret il-korruzzjoni mill-qiegħ. U lil min qiegħed jiffanga fil-korruzzjoni ngħidlu se tħallas għal emilek. Tista' tkun Prim Ministru, tista' tkun Ministru, tista' tkun Chief of Staff għax jekk tħammix bil-korruzzjoni jien ser nara illi tħallas għal emilek.